Imbagħad Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tassew ngħidilkom li l-għani se jsiba ibsa biex jidħol fis-saltna tas-smawiet. Iva, nerġa' ngħidilkom, eħfef li ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna tas-smawiet. Id-dixxipli staġbu ħafna meta semgħu dan u qalu: mela min jista' jsalva? Ġesu ħares lejhom u qalilhom: għal bnedmin dan ma jistax ikun, għal Alla kollox jista' jkun. Imbagħad qabeż Pietru qallu: tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Issa se jmissna? Ġesu qalilhom: tassew ngħidilkom, intom li ġejtu warajja, fid-dinja l-ġdida meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom ukoll toqgħodu fuq 12 tron u tagħmlu ħaqq mit-12 tribù ta' Iżrael. U kull min iħalli il-daru jew il-ħutu jew il-missieru jew l-ommu jew l-uliedu jew ir-raba tiegħu minħabba f'ismi jerġa' jirċievi kollox għal 100 darba aktar u jieħu b'semu il-ħajja ta' dejjem. U ħafna li huma tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Ġesu kien propju kontra li jkollok il-ġid materjali? U għaliex jidher li fil-punt li qajjem illum donnu għandu twissija qawwija kontra minu sinjur u anki kontra dawk li jixtiequ li jkunu sinjuri. Nafu li Ġesu ma kienx kontra l-għana fih innifsu u lanqas kien kontra min kien sinjur. Kellu bosta ħbieb li kienu sinjuri, inkluż dawk li kienu jiġbru t-taxxi. Wieħed minnhom sar anki apostlu. Ġesu kien qed jalludi għall-erf tat-Testament il-Qadim li nsibu fil-ktieb tal-Proverbi, kapitlu 28, vers 6. Aħjar il-fqir li jgħix bl-ħtija mill-għani li jimxi fit-tawwieġ. L-istess tip ta' erf insibuh fis-Salmi. Ġesu jidher li qed jgħid li hu kważi impossibbli għas-sinjuri li jgħixu bħala ċittadini tas-saltna ta' Alla. Il-ġemel kien ikkunsidrat bħala l-akbar annimal fil-Palestina. L-għajn tal-labra setet tiġi interpretata letteralment. Jew setet mod figurattiv tiddeskrivi passaġġ dejjaq fil-ħitan tal-belt li kien użat mill-vjaġġaturi meta l-passaġġ il-kbir li kien hemm mal-pubbliku kien jiġi msakkar meta jidlam. Għaliex Ġesu rrid jagħmel tant enfasi fuq il-periklu ta' min jgħix fil-għana. Dan il-ġid jista' jagħmilna niddependu fuqu b'mod żbaljat. Il-għana jista' wkoll iwassalna għal xewqat ħsiena u egoistiċi. Ġesu fuq dan il-punt jagħtina il-parabola tal-għani u ħutu li kienu sinjuri, Lażru għax ma qdiex lill-Alla u għax kien xħieħ u ma qasamx ġidu mal-fqir Lażru spiċċa fl-infern. Din insibuha fl-Evanġelu ta' San Luqa, kapitlu 16, vers 19. Ġesu joffrilna teżor li ma jista' jiġi ikkumparat mal-ebda ħaġa ta' din id-dinja u li l-flus ma jistgħu jixtru u lanqas il-ħallelin ma jistgħu jisirqu. Qalbna nistiedna tintrabat ma' dan l-aqwa teżor. Il-ġid materjali jista' jxekkilna f'din id-dinja, diment li ma npoġġux l-assa fuq qlubna u norbtu qalbna biss mat-teżor veru li huwa Alla u s-saltna tiegħu. U int, fejn qed tpoġġi t-teżor tiegħek? Fejn tinsab qalbek?
Mulej, int sraqtinna qalbna u ftaħtinna t-teżori tas-sema. Kun int biss mulej it-teżor u l-għaxqa tiegħi u tħalli xejn xi jsomni milli natik kollox, kull ma għandi u kull ma jien, kif fuq kollox għamilt int stess miegħi li sirt fqira lija biex jien insir sinjur bil-għana tiegħek. Amen.